B'investiment ta' madwar żewġ miljun euro ser tinbena mill-ġdid Triq Wied Il-Għajn u Triq Ħaż-Żabbar. Infrastructure Malta se tintroduċi korsiji ġodda għall-mixi u r-roti mit-triq li twasslek minn Ħaż-Żabbar għal Wied Il-Għajn. L-ewwel fażi tal-proġett jinkludi l-bini mill-ġdid tal-karreġġjati taż-żewġ toroq li se jiqbu b'żewġ korsiji imma se jkunu ddiżinjati mill-ġdid. Iż-żewġ toroq eżistenti magħrufin bħala l-bypass l-Antika ta' Wied Il-Għajn bħalissa m'għandhomx faċilitajiet adekwati għal dawk li jivvjaġġaw bil-mixi bit-trasport pubbliku jew bir-rota. B'dan l-investiment infrastrutturali fit-tieni fażi tal-proġett ser tinbena korsija ġdida sabiex fit-triq se jkun hemm passaġġ għall-mixi u r-roti waqfiet aktar siguri għall-karozzi tal-linja u 2000 metru kwadru ta' żoni ġodda imsebbħin b'siġar u pjanti. Il-proġett jinkludi wkoll tisħiħ tas-sistemi għad-distribuzzjoni tas-servizzi li hemm għaddejjin taħt iż-żewġ toroq, spralli ġodda lil uħ tal-ilma tax-xita u sistemi biex idawru triq. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borg tkellem dwar l-importanza ta' dan il-proġett. U naħsbu illi hemm ukoll l-ispazju sabiex tinbena korsiji kemm għal dawk li jridu jużaw ir-rota kif ukoll għal dawk illi jimxu bejn iż-żewġ lokalitajiet. Hemm numru ta' servizzi kif ukoll anke nindirizzaw numru ta' bottlenecks permezz ta' twessiħ fejn ikun hemm bżonn u allura din it-triq ser tkun qiegħda tagħmel differenza fil-ħajja tan-nies illi jgħixu jew jaħdmu f'din il-parti tal-pajjiż f'dawn iż-żewġ komunitajiet ta' Wied Il-Għajn u ta' Ħaż-Żabbar. Din se tkun ir-raba' korsija l-mixi u r-roti tat-tip tagħha f'Malta. L-ewwel waħda nbniet tul triq l-aħħar ħbit mit-toroq bejn Ħaż-Żabbar u ż-Żejtun magħrufa ta' Ċawsli. Bħalissa Infrastructure Malta tibni korsija simili ta' 4 kilometri li taqqat l-imrieħel bir-Kirkara ħall-Balzan ħat-Tartu ta' Qali bħala parti mis-Central Link Project. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.